Il-Gvern ippreżenta emenda dwar l-abbozz 28 li jitratta il-protezzjoni tas saħħet u ħajjet l-om f'każ ta' komplikazzjonijiet mediċi waqt itqala. Fil-jiem li ġejjin din l-emenda se tiġi diskussa fi stadju ta' kumitat parlamentari wara l-abbozz kien għadda mit-tieni qari fil-Parlament. Dan kien ikkomunikat f'konferenza l-aħbarijiet indirizzata mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearne u l-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard fil-Kamra tal-Gvern fil-Parlament. Intqal li fi stadju ta' kumitat, il-Gvern se jsaħħaħ l-emendi li kienu tresqu qabel mill-Gvern fil-Kodiċi Kriminali biex fil-waqt li assigura il-prinċipji tal-emenda oriġinali iserraħ ras kulħadd li ma jkunx hemm abbuż. Id-Deputat Prim Ministru qal li lan ta' din l-emenda huwa li salva il-ħajja tal-om f'każ ta' komplikazzjonijiet waqt itqala meta s-saħħa tal-mara tkun f'periklu gravi li jista' jwassal għal mowt. Imma biex niċċaraw il-pożizzjoni tagħna dak li ridna dejjem infissru bih mill-bidunet, illum qegħdin nikkwalifikaw xi tfisser il-frażi periklu gravi. U allura qegħdin inżidu ma' periklu gravi dan il-kliem biex is-saħħa tiġi saħħitha, ġifieri s-saħħet tal-om tkun f'periklu gravi li jista' iwassal għal mowt. Dan l-abbozz qed jgħid ukoll li t-tobba jistgħu jaslu għat-terminazzjoni biss meta jkunu eżawrew kull possibilità u kull mezz li jeżisti f'pajjiżna. L-emenda imresqa għall-istadju ta' kumitat qed tfisser x'inhu iż-żmien ta' vijabilità li huwa dak il-punt li fih il-fetu ikun kapaċi jgħix barra l-utru skont il-prattiċi mediċi kurrenti. Id-Deputat Prim Ministru sostna wkoll li tarbija li tista' tgħix barra il-ġuf għandha titwielet u mhux tiġi terminata. Barra minn hekk id-deċiżjoni dwar ħajjet l-omm u t-tarbija ma tistax tittieħed minn tabib wieħed iżda minn tlieta. U allura qegħdin ngħidu iva, jekk ikun hemm dat tip ta' każijiet u każijiet oħrajn fejn il-kura tal-kundizzjoni ma tridx tkun bil-fors it-terminazzjoni, l-ewwel tmur għal kura oħra, l-ewwel tipprova u tagħmel il-mezzi l-oħra li huma l-mezzi korrenti li jeżistu ġewwa pajjiżna, u mbagħad biss fl-estrem li ma jkunx hemm mezz ieħor tikkonsidra illi tmur għat-terminazzjoni jew għat-tmiem ta' tqala. Id-Deputat Prim Ministru spjega li minn Novembru l-hawn meta tressaq dan l-abbozz kien hemm diskussjonijiet ma' qdiet u persuni li raw fehmiet differenti. Il-Gvern żamm aġġornat ukoll il-President ta' Malta dwar din id-diskussjoni li saret. Il-Ministru Jonathan Attard qal il-prinċipju ta' din l-emenda għadu u se jibqa' favur il-ħajja. Il-prinċipju huwa dejjem ċar, jiġifieri l-abbort kien għadu u se jibqa' illegali. Il-Ministru fakkar li l-emenda hija meħtieġa wara li l-parir tal-Avukat tal-Istat isostni b'mod ċar li l-prassi li ilha tintuża mit-tobba mhix koperta legalment. Emenda favur il-ħajja, din hija emenda li tipprovdi il-komfort legali lil professjonisti mediċi biex jintervjenu biex isalvaw il-ħajja tal-mara. U l-poplu jista' jsaraħ moħħu li bil-Partit Laburista fil-Gvern se kun hemm biża' li jittieħdu tal-deċiżjonijiet speċjalment meta nkunu moralment konvinti li dawk il-bidliet li ħandaħlu huma msejsa fuq il-ġustizzja soċjali bħal ma ċertament dan l-intervent leġislattiv li qed isir biex jipproteġi lil ħajjet u saħħet l-om u jagħti serħan ta' moħħ lil kulħadd.